Id-direttur tad-Dar tal-Provvidenza Fader Martin Mikallef ħabbar li bħal kull sena fl-ewwel ta' Jannar se terġa' tiġi organizzata l-Festa ta' Ġenerosità taħt tinda fil-parkeġġ tal-istess dar fis-Siġġiewi. Il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin tat-televiżjoni bejn l-10 ta' filgħodu u nofs il-lejl. Matul il-ġurnata minn barra se jsir ukoll irkant online ta' xogħlijiet tal-arti li se jkunu wkoll esebiti fis-sala tad-Dar tal-Provvidenza. L-offerti jibdew jintlaqgħu online mill-15 ta' Diċembru fuq is-sit elettroniku belgraviacutions.com. Fi-stqarrija Fader Martin stqar li l-ispejjeż li għandha d-Dar tal-Provvidenza huma kbar. U għalhekk il-Festa ta' Ġenerosità sservi ta' opportunità biex il-poplu Malti Wawċi jgħinna finanzjarjament. Wieħed jista' jagħmel donazzjoni bit-telefon fuq 5 numri speċifiċi waqt li jista' jintbagħat ukoll SMS li jsarraf fotja għal dan il-għan. Ma' dawn jistgħu jsiru wkoll lotjiet permezz ta' PayPal u kontijiet tad-Dar tal-Provvidenza mal-Banek Ewlenin, APS Bank, BOV, HSBC, Lombard Bank, BNF Bank.